Merħba l-program news.mt fġima eċitanti ferma l-pajizna kif pajizna se jkun qed jospita ċ-ċogim. Il-laqgħat ewlenin ta' ċ-ċogim għadhom ser jibdew lejn tmiem din il-ġimgħa. Iżda issa se nitkellmu dwar tmiem. Se nitkellmu dwar tmiem is-sessjonijiet gvern illi jisma li kienu karatterizzati fl-aħħar mis-sessjoni illi indirizza il-Prim Ministru Joseph Muscat. F'dan il-programm aħna se nanalizzaw l-aktar punti salienti ta' din is-sessjoni. Nara. Huwa faċli nkunu sodisfatti b'dak li ħsibna u forsi innaqsu ftit mir-ritmu. Ir-ritmu ma nistgħu qatt innaqsu, rridu nkomplu għaddejjin il-qudiem, rridu nkomplu inħarsu lejn suċċessi mhux ħajkun biżgħet is-suċċessi li ksibna. Awċija li jenej xawdex illi sissal dawn l-aħħar 15-il sena bejn xogħol u studju naqsam bejn iż-żewġ gżejjer u ilha ħafna bħalma nħoss jien iħossu awċina oħra tinħass il-ħtieġa li jsir servizz aħjar bejn iż-żewġ gżejjer. Li nixtieq nistaqsi jekk dan il-proġett jiġi biex isir. Il-Gvern ħaseb jekk dan il-proġett jiġi xifinanzjat mill-Gvern. Mill-Gvern Malti waħdu, mill-kumpanija barranija jew inkella public-private partnership. Nixtieq li l-Prim Ministru forsi jkun jista' jwieġeb din il-mistoqsija. Grazzi. Grazzi. Għandna fl-aħħar rapport f'idejna rapport li rnexxielna niksbu mingħajr ħafna nfiq ta' fondi. Issa imiss illi mmorru għal rapport tekniku li l-assumptions li jagħmlu l-esperti niċċekkjaw il-qiegħ il-baħar, niċċekkjaw il-blat ta' bejn Malta. U għawdex biex naraw jekk l-assumptions li għamlu dwar it-tħaffir ta' dak il-blat verament jistax isseħħ. U dak jkun ix-xogħol li għandu jsir fix-xhur illi ġejjin. L-iktar ħaġa importanti li ħarġet minn dan ir-rapport hija illi huwa feasible dan il-proġett u jista' jsir mis-settur privat. Jiġifieri għandu biżejjed attrazzjonijiet fih li jista' jsir mis-settur privat. U għalhekk ngħidin jekk niddeċiedu u ma jridx jkun il-Gvern waħdu li jiddeċidija din, naħseb li jkun hemm issa konsultazzjoni wiesa' ħafna bejn il-Maltin imma b'mod partikolari l-Awċin. Ħafna l-Awċin għandhom ikollhom sej f'dan kollu. Biex naraw jekk hux ħammorru għal dan il-link permanenti u għaw min huwa favur u għaw min huwa kontra. Imma ngħidin jekk immorru għal dik il-linja, il-Gvern fil-waqt li ma jeskludix li jkollu sehem fiha. Ma narawx li l-Gvern għandu jkun il-main mover tal-proġett, imma għandu jkun il-privata. Annalisa Sigona, jiena resident il-Kalkara. Bħala residenta f'din l-akwata nara li sar improvement kbir fl-aħħar sentejn meta nħarsu madwar aħna residenti nħossu huwa forsi iktar minn il-kumplament. Fejn qed naraw il-kottonera u l-akwata tal-kottonera fil-jum li ġejjin kemm mill-aspett kummerċjali u forsi anka żvilupp soċjali għalina residenti. Grazzi. Rridu qasmu l-ġid. Aħna rridu li għawdex igawdi aktar, rridu li s-sawt igawdi aktar u kien għalhekk pereżempju jekk taraw x'għamilna għal Valletta Summit u għal Commonwealth Summit. Il-Valletta Summit iffukajnih fil-Belt Kapitali tagħna. Il-Commonwealth Summit ħajkun hemm parti mill-programm li ħajkun għawdex, parti mill-programm li ħajkun fin-nord tal-pajjiż. L-event prinċipali ħajkun propju f'din il-fortizza biex hekk nuru illi l-ġid irid jitqassa u illi l-ekonomija. L-infrastruttura ekonomika tal-pajjiż li tkun mifruxa mal-pajjiż kollu. Aħna rridu naqtaw din l-idea illi innaħa ta' fuq tal-pajjiż għat-turizmu u innaħa tisfel għall-industrija u għall-ħmieċ. Aħna rridu li l-piss jitqassam bejn kulħadd u t-tajjeb jitqassam bejn kulħadd. Fil-fenek, prim, bħalma taf l-ekonomija hija stabbli ħafna, it-turizmu huwa tajjeb u mhux inqas id-domestic demand imħabba l-linkages. Qegħdin naraw ukoll madwarna l-attilijiet isiru tat-terrorizmu
U nafu illi ikollok incident wieħed u l-ekonomija tista' tieqaf u tistaġna bħalma qed jiġri Pariġi issa. Bħala common security policy fl-Ewropa, tista' forsi tgħidilna ftit wara l-aħħar taħdidiet li kien hemm li naf mar il-Ministru tagħna Carmelo Abela biex forsi tiena element ta' comfort f'dan rigward? Dak li saqsa Filip huwa kruċjali. Dan kollu qed jiġri, l-ekonomija tagħna qed tikber u qed tespandi fil-qafas Ewropew u dinji ta' instabilità illi teżisti. U fil-verità jien nemmen żewġ affarijiet. L-ewwel nett, we should never let our guard down. Jiġifieri fl-ebda ħin u fl-ebda moment m'għandna ngħidu aħna lilna di qatt ma tista' tiġrilna jiġu xi sens ta' sigurtà li ġej mill-fatt li qatt ma ġara xejn allura qatt ma jista' jiġri xejn. Dik tkun l-agħar ħaġa possibbli biex verament tistina li tista' jiġri xi ħaġa. Min-naħa l-oħra ma rridux nagħmluha tal-uċċell aċċidel mal-awgurju jisna niġu f'sitwazzjoni fejn qed nistennew li qed jiġri xi ħaġa, kważi kważi nridu nagħmlu self-fulfilling prophecy li ninalqu fina nfusna u nistennew kull moviment narah bħala teddida. It-triq il quddiem huwa fil-bilanċ. U jien l-ewwel wieħed nerġa' ngħid. Li kieku jkun hawn teddida ċara fuq pajjiżna, jien l-ewwel wieħed li niġi hawn foskom u ngħidilkom isma' l-aħwa. Għandna teddida, hemm problema, qed nisimgħu ċertu affarijiet, noqogħdu aktar attenti jew kif għamlu l-Belġju tersqux lejn il-karozzi tal-linja jekk qalulhom il-Belġju tersqux. Maħniex dik is-sitwazzjoni, m'hemm l-ebda tip ta' teddida ta' dak il-punt. Irridu dejjem noqogħdu attenti għal affarijiet mhux tas-soltu, affarijiet strambi. Imma l-iktar ħaġa importanti nibqgħu għaddejjin bil-ħajja tagħna ta' kuljum. Dik hija kruċjali nibqgħu għaddejjin bil-ħajja tagħna ta' kuljum. Anke għaliex aħna għandna l-komfort li mhux biss dak li nafu aħna, ma dak li jgħidulna l-pajjiżi ħbieb tagħna bis-servizzi tagħhom. M'hemm l-ebda tip ta' teddida sal-ħin li qed nitkellmu hawnhekk flimkien bħala Malta, wara kemm qed nieħdu pjaċir bil-Commonwealth u li ġejja r-reġina l-ġimgħa d-dieħla u dan l-affarijiet kollha. Jekk ikun hemm li x'kien ħil ta' teddida li tipperikola l-pajjiż lill-familji tagħna, jien l-ewwel wieħed li ngħid skużawna, imma aħna mhux ħanieħdu riski. Mhux problema dik nerfaħħa jien kif nerfa' d-deċiżjonijiet kollha li jieħdu aħna bħala gvern. Bonġu Prim Ministru, Joe Attar, President tal-Malta Association of Hospitality Executives, il-kollega tiegħi beda fuq turizmu, u san komplu ftit fuq turizmu, ovvjament, turizmu huwa kif kulħadd jaf, jekk mhux il-pilastru, wieħed mill-pilastri ewlenin tal-ekonomija Maltija. Nixtiequ li flimkien social partners diskutu ferm aħjar kif dan it-tabu li daħal fil-pajjiż li taħdem ġo lukanda jew waiter u għax inti fallejt fl-iskola, far from it. Jiġu klienti ta' ċertu livell li daw jixtiequ u għadin jasiġu li s-servizz huwa mod kif suppost. Mhix mort poġġejt lu platt, waqlajt lu platt, waqqas naf x'innagħmel. Daw qegħdin narawhom. Fil-fatt għandi ħu spont nixtieqek li tikkonsidra wkoll li diġà bdejna nitkellmu huwa li waqt li aħna rightly so il-waiter sana, min jaħdem fil-kċina, fil-barijiet, iġor il-license, il-food handler license, aħna qegħdin nipproponu l-association li min imexxi l-lukanda wkoll għandu jġor jew license jew warrant biex nieħdu r-responsabilità ta' dak li qegħdin nagħmlu. L-industrija hija fraġli tista' żball żgħir, nistgħu nwaġġgħu mhux il-lukandi aħna biss, nwaġġgħu l-pajjiż. Rridu npoġġu l-pajjiż l-ewwel u qabel kollox. Grazzi. Grazzi. Dwar il-kwistjoni li semma ġewri jien nemmen li hemm bżonn ta' aktar responsabilizzazzjoni. Il-fatt li r-responsabilità ġġor magħha li inti tkun irrikonoxxut ta' dik ir-responsabilità. Mhux bil-fors warrant imma forsi b'liċenza li inti tkun qiegħed titrenja biex iġġor dak it-tip ta' responsabilità dik hija xi ħaġa li wieħed jista' jitkellem u ħankunu naħseb irridu nitkellmuha fiż-żmien li ġej. Mela, ngħaddi għall-mistoqsija.
il-pensjoni tiegħi issa żdiedet, onorevoli, imma dak biżejjed. Allora, jiena l-preoccupazzjoni tiegħi hija l-ġenerazzjoni ta' warajna. L-ġenerazzjoni ta' warajna. Dawn se jkollhom din il-pensjoni, se jibqgħu jieħdu din il-pensjoni, dak l-iktar li jippreokkupani. Grazzi. Li semma s-senjur fir-rigward tal-pensjonijiet. L-ewwel nett nixtieq ngħid kemm jinkburi li dan huwa l-ewwel gvern f'25 sena illi żied il-pensjonijiet. Dik hija. Dik hija parti mill-verament affarijiet li mbagħad jagħmlu gburi li l-ekonomija b'saħħitha qed itwassal biex inżidu l-pensjonijiet u sidna l-pensjonijiet li kienu l-iktar baxxi għatfadal x'irridu nagħmlu, bdejna triq biex inżidu il-pensjonijiet għal-livelli li hemm bżonn li jsir. U li rriversi għajna xi ħaġa li kienet saret fi żmien il-gvern ta' qabel, illi l-pensjonanti tal-lum kienu ġew minn sija għal kollox. Din hija xi ħaġa li għalija kruċjali. Għall-pensjonanti ta' għada, għall-pensjonanti ta' għada, il-sitwazzjoni hija waħda li l-ewwel nett nistgħu ngħinuhom fil-pensjoni tagħhom billi l-ekonomija tkompli tikber. Huwa permezz tek nistgħu naħdmu aħjar, permezz li konna aktar nisa fis-suq tax-xogħol, permezz li konna nies li qabel kienu fuq il-benefiċċji soċjali u issa jidħlu fis-suq tax-xogħol. Iktar ma jkollna nies jħallsu l-molla, iktar għandna sitwazzjoni fejn il-persuni li ħajkun qed jirtiraw għada pitada ikunu qegħdin iva wkoll pensjoni li tkun aħjar. It-tieni nett. Dejna issa nieħu pjaċir nin-nota fil-mezzi tax-xandi li mhux ħansemmi kumpaniji biex ma nagħmilx riklami, imma nnotajna żgur kumpanija u formati li diġà hemm kumpaniji oħra on the way illi llonċjaw il-private pension plan tagħhom. Illi ġifieri qegħdin jħeġġu lin-nies biex jagħmlu l-savings biex jkunu jistgħu jġemmgħu dik ix-xi ħaġa ħalli jkunu jistgħu iżidu mal-pensjoni tagħhom. U din dawn il-pjanijiet setgħu jsiru dawn l-iskemi l-ġodda setgħu jsiru għax il-gvern qed jgħid illi l-ewwel ammont ta' flus li inti tidfa' f'dawn is-savings kull sena inti ma tħallas taxxa fuqhom. U allura dan huwa incentive li aħna beħsiebna fis-snin li ġejjin kif naraw il-feedback tan-nies inkomplu nistgħu nafsu u nżidu fuqhom. Leonardo Jus, bħala student tal-Università, laqtitna ħafna l-proposta tal-budget tal-li titraħħas il-liċenzja tal-muturi tal-1-5cc's. Xtaqt inkun naf bħala dil-proposta kif tidħol fil-pjan biex jitnaqas it-traffiku u bħala tħarriġ biex ovvjament min isuq dawn il-muturi jkun jafu kapaċi jisuq dawn il-muturi. Grazzi. Mela, ħanitċaraw l-issues kollha. Sissa li huwa ċċarat huwa li veru ħad itneħħa l-liċenzja imma xorta għandek bżonn tagħmel xi lezzjonijiet. X'inti mhux taqbad issa xrajt mutur u barra biddaq. Trid tagħmel xi lezzjonijiet kapaċi tirkbu dal-mutur. Ja qatt ma pruvajt insuq mutur f'ħajti ġieri m'għandix idea jekk jekk. Imma hekk irid ikun irid tieħu xorta ċertu numru ta' lezzjonijiet, ċertu numru ta' sigħat biex inti avolja mhux ħajkollok bżonn liċenzja għandek bżonn titgħallem kif tagħmilhom l-affarijiet, jiġifieri dik l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa mhux veru l-għajdut li kien hawnli ħad tkun bissa l-automatic għall-muturi automatic imma ħad tkun għal kwalunkwe tip ta' mutur tal-1-5. Il-kwistjoni li qed niddiskutu mal-insurance huwa dwar il-passiġġier. Jekk min ikollu mutur bla ma jkollu bżonn liċenzja jista' xi ġor passiġġier miegħu. Għax hemmhekk hemm kwistjoni ta' insurance. U hemmhekk hija kwistjoni li għadna qegħdin niddiskutu u ħanieħdu d-deċiżjonijiet fl-aħjar interess biex ma jkunx hemm mbagħad jiġri inċident kif u ovvju li jsir b'mod statistiku inċident u jiġri konna x-sitwazzjoni ta' xi ħadd illi weġġew ma jkunx kopert bl-insurance. Jiena kont qiegħed għal dis-sena ħadd ħsem f'ħames films barranin li kuku ma ħadx daw l-eżerċizzi ma kontx
la konfidenti u laqas u ma jkollhom fiduċa fija biex jgħidu aħ aħna Amerikani, inti Malti, ejja magħna għamil dil-biċċa, għamilni għamilni għasewwa fost ħafna Maltin oħrajn. Qed tikber, qed narawha kważi kważi kulħadd. Id-domanda tiegħi hija għax il-film industry hija partikolari ħafna. You either get it very right biex iġiba ħażin faċli ħafna. X'inhu ġej jew x'tixtiequ tagħmlu għall-futur? Dwar il-kwestjoni tal-film, il-kwestjoni tal-film naħseb intwera kif setup li kien hemm imma persuni b'enerġija ġdida irna xilna nagħmlu ħafna. Nemmen li il-kummissjoni tal-films ħadmet b'mod eċċezzjonali f'dawn is-sentejn u ħadmet b'know-how ta' min jifhem l-industrija tal-films. Pereżempju, u kien hemm il-marketing fejn kien hemm bżonn ikun hemm il-marketing. Wieħed mill-film sewlenin li ġew f'pajjiżna, id-direttur qalilna aħna x'aħna staqsejn isma' kif mill-pajjiżi kollha tad-dinja ġejt hawn Malta. Saqsejna dik għalija mistoqsija importanti li nsaqsi lil kwalunkwe investitur li jiġi f'pajjiżna. Ħalli nkun nara u nifhem li huma l-mezzi li qegħdin jaħdmu ħalli ninvesti aktar f'dawk il-mezzi aħna ħtiraw aktar nies. U dan id-direttur partikolari qalilna l-ewwel darba li smajt f'ħajti fuq Malta kien għamiltu advert fuq Variety jekk minn Series Mal, il-magazine ewlieni ta' Hollywood. Fejn spjegajtu s-sistema ta' tassazzjoni ta' komuni inċentivi u għet why not. U qabad Bat Scout tiegħu għaw Malta, ġi ġurnata private jet, rax għandu jara u d-deċida dak derenden un tefqu jek n-serizbar dak il-film biss xie 40 miljon. Ekk, derenden. Ġifiri dik kienet il-tipping point kien li sar jaf dwarna. Ma kienx ma kellux ideja dwarna u sar jaf dwarna u dwar dak li għandna x'nofru. X'nixtieq għalli ġej, inni nixtieq huwa sitwazzjoni fejn għall-industrija tal-films tagħna mhux biss inkunu setting għal pajjiżi oħra u dik hija waħda mill-attrazzjonijiet il-kbar li pajjiżna jista' jippoża ta' ħafna pajjiżi f'daqqa, imma wkoll li jkollna aktar screenplays li jkunu adattati għal pajjiżna. Jiġifieri li Malta tibda tissemma bħala Malta b'sens pożittiv. U hemm diġà inċentivi għal dan il-għan, nixtieq li nsaħħu l-inċentivi għal dan il-għan. Waħda mill-kwistjonijiet ewlenin ħatkun issa il-sejħa li għamilna għal dak li għandu x'jaqsam mat-tmexxija tal-Film Studios. L-attrazzjoni ewlenija ta' pajjiżna ngħidu x'ngħidu u din hija pruvata anke minn studji li għamilna tibqa' it-tankijiet ta' Rinella illi ilhom għandna għal tant snin, immaġinaw. U xorta ma kinux qed jiġu marketjati tajjeb biżejjed, għadhom mhux magħrufa tajjeb biżejjed, jibqgħu l-iktar asset importanti. Rachel Abela, tabiba l-isptar ta' Għawdex. Rajt il-filmat ta' qabel dan u rejna filmat fuq l-isptar Mater Dei u wkoll fuq Għawdex. Imma nsejna l-isptar ta' Għawdex. Onorevoli, tixtieq nibda billi ringrazzjak għall-priorità li għandha s-saħħa f'Għawdex u l-isptar ġenerali fil-manifest elettorali tal-gvern. Dan wassal għal sensiela ta' investimenti kemm ta' żedied ta' staff professjonali ta' tagħmir state of the art u ta' rikondizzjonament ġenerali kemm tal-bini u l-infrastruttura kif ukoll ta' tmexxija tal-isptar. Ir-riżultat ta' dan huwa sptar fejn issa l-pazjent Għawdex iħossuhom il-pazjenti iħossuhom sikuri jirserċivju kura mill-aħjar f'Għawdex u fejn il-ħaddiema huma gburin li jagħmlu parti minn dan is-servizz. Nirreferi issa l-proġetti ikbar li huma proposti għal dan l-isptar, fosthom l-Iskola Medika ta' Barts u l-investiment mill-Vitals Global Healthcare fejn se jinbena sptar ta' livell għoli f'Għawdex u fejn il-pazjenti lokali se jirċievu l-istess livell ta' kura għolja bħal-pazjenti privati. Biex jitlaħaq dan ir-riżultat se jkollhom jiżdiedu l-ħaddiema f'kull qasam tal-isptar u f'Għawdex. U saħan sitra l-ħaddiema se jkollhom ħafna opportunitajiet ta' taħriġ biex ikunu jistgħu jkomplu jagħtu servizz mill-aħjar u kif ukoll biex ikunu jistgħu jiżviluppaw il-karriera tagħhom. Nitolbok ġentilment, onorevoli, tikkonferma l-ewwel nett li s-servizz għall-pazjenti lokali se jibqa' b'xejn. U wkoll kif dan il-proġetti se jkollhom impatt sinifikanti kemm fuq il-kwalità tas-servizz tas-saħħa kif ukoll fuq il-klima soċjoekonomika ta' Għawdex. Dottoressa staqsiet dwar Għawdex.
dan huwa proġett li huwa għal-qalbna ħafna. Aħna f'Għawdex ħajkonna issa sptar ġdid u skola medika ġdida li ħajkunu jħabtuha meta Malta ħajkun qed jħabtuha mal-aqwa fl-Ewropa. Jien kuntent ħafna wkoll illi minkejja li forsi kien hemm inawgura ruħu li jkun għawd fix-xkien. Din il-ġimgħa ikkonkludejna mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija mal-MAM biex hemm ftehim ukoll dwar dan il-qasam. Li nista' niggarantilek Sinjura huwa li l-postijiet tax-xogħol tal-ħaddiema fis-Sptar t'Għawdex huma garantiti, li kif qed inti ħajżdiedu l-postijiet tax-xogħol, anzi u li l-kura s-saħħa ħatibqa' b'xejn. Dawk huma affarijiet li huma sagrosanti. Grazzi ħafna, ħadd pjaċir ħafna li kellna din l-opportunità u wieħedkom li ħankomplu naħdmu biex ikollna lil Malta ekonomija b'saħħitha. Grazzi ħafna. Fuq iċ-ċanel tagħna fuq YouTube aħna tellajna servizzi kollha relatati ma' gvern illi jisma' u nafu kemm huwa importanti li żommu ruħkom kontinwament aġġornati speċjalment fl-avvenimenti relatati ma' ċogħol illi se jkunu qegħdin jiġru din il-ġimgħa. Għalhekk inħeġġiġkom li apparti s-servizzi tal-aħbarijiet u l-programmi speċjali issegwu wkoll il-paġna tagħna fuq Facebook. Intant dejjem grazzi tal-li kontu magħna l-lejla u nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba.